Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti, ġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija fl-aħħar jum ta' din is-sena soċjali. Nirringrazzjaw l-Alla ta' kull ma tagħna matul din is-sena tajjeb u d-diffikultajiet, forsi d-batijiet ukoll li kienu parti mill-ħajja tagħna, ma ninsewx li l-ħajja tagħna anke bħala ansarija magħmula anke minn xi salib. Ukoll hekk illum qed niċċelebraw jum il-familja ta' Nażaret, Giuseppi, Marija u Ġesu. Nitolbu għall-familji tagħna biex il-Mulej jkompli jitfa' l-barka tiegħu fuqhom biex ikomplu jinħabbu. Bil-preparazzjoni għal din il-quddiesa wkoll nitolbu biex il-Mulej jagħtina sena mill-aħjar kemm fis-saħħa kemm ukoll fil-ħajja spiritwali. Għalhekk bil-preparazzjoni għal din il-quddiesa li llum ser nofru b'suffraġġju għal Ruħ Joseph Camilleri ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Alla, li għandna bżonn li aħna ninżlu quddiem Ġesu ngħidulu aħfrilna ta' xi ħtijiet li stajna għamilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u bil-ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli, l-qadisin kollha u lilkom ħuti x'titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk natuk ġie, irrodulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid li fit-twelid ta' ibnek iseħħ il-bidu l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu nieħdu sehem il-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tas-salvazzjoni tagħna u li Alla li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien ġiet il-kelma tal-Mulej lil Abram f'dera u qallu: La tibżax, Abram, jien tarka lik, ħlasek ikun kbir ħafna. U Abram qallu: Sidi Mulej, x'se tagħtini għas se nibqa' bla tfal u l-werriet ta' dari se jkun Eliezer ta' Damasku. U Abram żied jgħid: Ara, int li ma tajtnix nisel u għaddej dari se jiritni. U ara, waslitlu l-kelma tal-Mulej u qallu: Ma jirtekx dan, imma wieħed ħireġ mill-ġewwieni tiegħek huwa jirtek. U ħarġu barra u qallu: Ħares sew lejn is-smewwiet u għodd il-kwiekeb jekk għandek ila tgħoddhom. U żied jgħidlu: Hekk qed ikun nislek. U hemmen fil-Mulej. U dan għaddijulu b'ġustizzja. U l-Mulej żar lil Sara bħalma kien qalilha u għamel magħha dak li kien wiegħda. U Sara tqalet u wildet iben lil Abraham fix-xjuħitu fi żmien li kien qallu Alla. U Abraham semma lill-ibnu li twelidlu li kienet wilditlu Sara, Iżak. Il-kelma tal-Mulej irroddu ħar lil Alla. Salm sponsorjali. Jahwe u Alla tagħna,
jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ngħidu flimkien, Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Għannulu doqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ngħidu flimkien, Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ngħidu flimkien, Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-ġubijiet u l-ġustizzji tiegħu. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u lil Ġakob il-maħtur tiegħu. Ngħidu flimkien, Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal-elf nisel, fil-patt li jagħmel ma' Abraham fil-weda li ħalef lil Iżak. Ngħidu flimkien, Jahwe u Alla tagħna jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Qari mill-ittra lill-Lut, Ħuti. Kienet il-fidi li ġelet lill-Abraham jobdi s-sejħa ta' Alla, meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih b'wirt u telaq bla ma kien jaf fejn kien sejjer. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara mdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li jagħmlilha il-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twieldu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kienet il-fidi li ġielet lill-Abraham joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu il-waħdini sewwa sew dak li kien ħa il-wediet u li Alla kien qallu min Iżak int qatt ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien huwa kellimna permezz ta' Ibnu. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Wara li għalqilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Marija u Ġuseppi ħadu lil Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej. Kull tifel li jitwielet l-ewwel jiġi ikkonsakrat lill-mulej biex joffru b'sakrifiċċju pargamim jew żewġ ċiċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmum, raġel ġustu tajjeb li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. L-Ispiritu Santu kien nebħu li ma kien serjala l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Marmela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'in il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu
biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi u ma laqgħu fuq dirajh birek lil Alla u qal issa u sidi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jien tħejjejt għal popli kollha. Dawl biex dawwal l-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u għammu baqgħu mistaġba dak li qiegħed jingħad fuq. Xmum berikom u qal lill-ommu Marija ara dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu koll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna, bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju lejlu nar taqdil lill-Alla fis-sawm u fit-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trot ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilea, il-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej, tal-im tal-Evanġelu. Il-ħadd wara il-miliet il-Knisja tfakkarna f'affarijiet importanti ħafna. L-ewwel nett illum ħanitkellmu u l-liturġija tal-kelma tkellem lil kulħadd, lil kull wieħed waħda minna. Il-familja tkellem anke lis-saċerdoti, ma ninsewx li hawnhekk għandna saċerdot anzjan li kienu jistenna. Tkellem anke lill-anzjani, ovvjament, il-familja tinkorpora tfal ukoll. U tgħallimna l-importanza tal-familja, pereżempju, din ma rridux ninsew aħna, anke b'mod soċjali, jiena l-familja nxebbiħa ma' ċellola fil-bniedem fil-ġisem tal-bniedem. Jekk iċ-ċellola hija marida, ħajbat il-ġisem kollu. Jekk il-familji tagħna jimirdu, immaġinaw f'soċjetà ma għadix teżisti l-istituzzjoni tal-familja. Ma ħajrabbi lill-uliedna, ma ħajedukom, ma ħajjuħsibhom. Dawn huma affarijiet mill-aspett soċjali biss. Aħseb wara mill-aspett spiritwali. Minn għandna din il-familja mqazza, tifel mhux tagħhom, imma jimxu mal-liġi ta' Alla. X'kien is-sinifikat li Giuseppi u Marija marru b'Ġesu fit-tempju? Marru b'Ġesu fit-tempju għax kienet l-użanza tal-Lud li jippreżentaw lil-tifel il-kbir lill-Alla għalfejn biex iseħħ il-pjan ta' Alla fuqu. Għanamel parentesi żgħira lill-ġenituri. Kultant aħna bħala familja flok ma nippreżentaw il-uliedna lill-Alla u ngħidulu ħajkun minnhom fik, ħajkun fihom minnek dak li trid int. Nippjanawlhom ħajjitna aħna, ħajjithom aħna. Irridhom jilħqu avukati, irridhom jilħqu hekk dak li ma lħaqniex aħna nippruvaw nimponuh kważi. Mux b'sens ħażin ta' għax aħna rridu l-ġid lill-uliedna, ma rridu noqogħdu attenti għax il-linja jarqiqa ħafna. Bejn timponi dak li hu tajjeb u taħseb inti li hu tajjeb u dik li hija l-vokazzjoni tat-tifel. Marija u Giuseppi marru ippreżentaw lil Ġesu u qalulu ħajsir il-pjan tiegħek fuq dan it-tifel li trid int. It-tieni punt. Ma teżistix familja mingħajr problemi, mingħajr sakrifiċċju.
kien morru 100 senilu, 400 senilu, dejjem kien hemm il-problemi. Dejjem skont is-soċjetà li tkun tgħix fija ma dejjem kien hemm il-problemi. Li jinbidlu kienu n-nies aħna. Kif naffaċċjaw il-problemi? Kif naffaċċjaw is-sakrifiċċju tal-familja? Marija, Alla, Giuseppi, il-missier putattiv, x'qallhom xmun? Ma qallhomx, isma' dan li bent Alla ta' ħajkolkom familja mill-isbaħ muħadbatu xejn, ħatgħixu iskom żewġ namrati dejjem maħbubejn, ikolkom ħafna lussu. Le, x'Alla? Sejf jinfitlek qalbek. Ġesu ta' Alla ma ħellisiliex f'dak is-sens, għax dik kienet il-missjoni tagħha. Bħalma kienet il-missjoni ta' Giuseppi, bħalma Ġesu kellu missjoni, u rridu nibdew nitlu f'din l-ottika tal-familji tagħna. Ġesu għandu pjan, għandu missjoni ta' mħabba għalina, u din li rridu nifmu. Illi l-pjan ta' Alla fuq ibnek, għalkemm ma jaqbilx ma tiegħek, imma huwa l-pjan lil dak it-tifel lilek bħala r-raġel missieru, int bħala ommu li lilek ħajżommok, ħajsiblek il-ferħ u l-paċi f'qalbek. Ħanġibilkom eżempju. Jien it-tifel nixtiequ jkun avukat, imma t-tifel irid isir jien naf kennies. Tgħid li ma jixraqlux. Imma inti xi trid li t-tifel tiegħek ikun ferħan f'ħajtu, jew li jkun avukat ikun indannat biex ngħid hekk imdejja. Il-pjan ta' Alla ma nafuhx. Il-pjan ta' Alla huwa differenti minn tagħna bħalma kien ta' Marija. Sejf jinfidlek qalbek. Xmun, sa' nitkellem ftit fuq, li ma nitkellem ftit fuq il-familji, sa' nitkellem fuq is-saċerdoti. Saċerdot anzjan, għatta ħajtu fit-tempju. X'paċenzja kellu dan il-bniedem? X'taf x'talbu lil Alla? Ma talbux li jsir monsinju jew isqof, jew li kollu xi bitzilla sabiħa ta'. Għamel li ma mmutx qabel ma nara lil Alla. Qabel ma nifhem lil Alla, qabel ma nilħaq il-milja tal-imħabba f'Alla. U x'taħsbu li qed jistenna? Xi sultan ġej bis-soldati miegħu? Tarbija. Tarbija. Umru kollu jistenna il-milja tal-imħabba tiegħu lejn Alla. Hekk għandna nkunu aħna s-saċerdoti, hekk għandkom tkunu intom ukoll il-lajċi. Jgħid 3 kelmiet li ħanejt xi ħaġa fuq kull waħda minnhom. Alla lil Marija ħajkun ir-rovina ta' ħafna. Issa meta ngħidu kelma rovina bil-Malti ħaġa ħażina, però tista' tkun rovina tajba. Ħanġibilkom eżempju, x'inhi r-rovina ta' ħajtek? X'inhi r-rovina ta' ħajti? Li nsir monsinjur, li nilbes il-bitzilla, li jkolli ħafna titli. X'inhu dak dak li aħna ngħidu l-fellows li għandi f'moħħi li nibni l-iktar skyscraper għoli f'Malta biex xi nimmut nibqa' mfakkar li jkolli ħafna miljuni l-bank. X'inhu il-fellows? X'inhu r-rovina ta' ħajtek? Ir-rovina tas-saċerdot ta' xmun kienet li jilħaq il-milja tal-imħabba f'Alla. Għadna kif għaddejna sena, nippruvaw li r-rovina tagħna tas-sena dieħla tkun mulej li narfek aktar. L-affarijiet l-oħra li huma importanti tihomna wkoll, kulħadd li niklu, li nixorb li kunna fin-nordu. Imma x'inhi l-fellus li jiena għandi? Ġesu kien ir-rovina ta' ħafna, kien ir-rovina ta' dawk tas-Sammaritana, kien ir-rovina x'bidli l-ħajjita, ta' San Pawl kien ir-rovina. Imma ta' dawk li ċaħduh salbuh ukoll kien ir-rovina. Naħsbu ftit fuq din, x'inhi r-rovina tiegħi? U Ġesu ir-rovina tiegħi. Ir-rovina f'sens tajjeb tista' tkun ukoll, ja? Għal kelm oħra lil Marija, Alla jkun il-qawmien ta' ħafna.
biex wieħed iqum irtibati, biex iqum mill-mewt xi ħadd irid imut, ma tistax tqum mill-mewt mingħajr ma tmut. Fil-familji tagħna rridu mmutu għal martek, għal uliedek. Jien fis-saċerdozju tiegħi irrid immut iva, mhux dejjem ikollok aptit, tiġi tqatta' l-ħadd il-knisja, tippriedka, kulħadd ikollu aptit imur passiġġata, tmur tieħu bala kafè, tmur toqgħod tieħu bil-kwit breakfast x'imkien, u kemm ikolli aptit jiena. Imma jekk missier jagħmel sakrifiċċju għall-familja, jien bħala saċerdot m'għandix nagħmel sakrifiċċju wkoll. Rridu mmutu. Marija, sejf jinfidlek qalbek. Dan il-ġuvni li tajnik li ta' kalla ħajuħduhulek biex imut għal ħadd ieħor. Kemm jien qed immut għal marti? Din l-inbidelta fis-soċjetà u fil-familja tlifna s-sens ta' sakrifiċċju. Jien meta kont is-seminarju kont ktibt frażi dakinhar ma kontx għadni nifhem sewwa x'kienet, illum nifhem aħjar. Sakrifiċċju equals imħabba. Imħabba equals sakrifiċċju. U s-sakrifiċċju meta tagħmlu bl-imħabba isir xi ħaġa ta' ferħ, mhux ta' tbatija. Ġesu msala fuq is-salib kien hemm kurċifiss ukoll l-Italja, konna ngħidulu Cristo del Sorriso, Kristu li qed jitbissem. U kellna kurċifiss b'Ġesu msalla po qed jitbissem. Ironika l-ħaġa, però kemm hi vera għax qed imut b'imħabba għalija u għalik biex isalvana. Meta tagħti ħajtek għal ħadd ieħor tmut b'imħabba, b'ferħ, għax ħajtek qed tofrija. U l-aħħar kelma, Ġesu ħajkun sinjal ta' kontradizzjoni. Li tkun nisrani, li tgħid li temmen, li tiġi l-Knisja, li trott is-salib f'post pubbliku, insa tkun sinjal ta' kontra ħajtqu bina, ħajtqu bik. Ma jimpurtax. Imma jien nemmen, jien dak li jtin il-paċi f'qalbi. Allura ma nistħix nidej, u bat nistħi rott is-salib. Ma nistħix nitkellem kontra il-proxmu, u bat nistħi rott is-salib. Ma nistħix nagħmel il-ħażejn u nistħi nagħmel it-tajjeb. Dawn ma ftit riflessjonijiet li għamilthom għalikom u għalija wkoll. Anzi, l-ewwel għalija mbagħad għalikom. Tajjeb nirriflettu fuqhom. Il-familja u l-anzjani, l-aħħar punt. L-anzjani fis-soċjetà tagħna. Kemm is-saċerdotu u kemm Anna kienet mara anzjana li kienet tistenna lill-Alla, romlot kmieni. Tinsewx li l-anzjani għandhom ħafna xjofrulna. Kultant nabbandunawhom fid-djar tal-anzjanità, ma mmurux narawhom għax fuq wirt, għax fuq hekk, għax ħalla iktar lil-ħija, ħalla naqas lili. Tawna l-ħajja dawn. Tawna il-ħajja, tawna in-nifs. Ma ninsewhomx. Nistgħu nitalmu ħafna minn għandhom. Huma n-nies li qed iżommu lilna bit-talb tagħhom, nafx qed ngħid. U hemmnu li t-talb jagħmel mirakli ta' kieku ma xaxaw ħafna nies anzjani, sorijiet u anzjani li jitolbu kieku aħna forsi batuti aktar. Ekk għalhekk fl-aħħar ta' din is-sena nirringrazzjaw il-Alla ta' dak kollu li tagħna ta' matul din is-sena ma ninsewx li tagħna ħafna ta' għandna l-paċi fil-pajjiż tagħna, għandna x'nieklu, għandna s-saħħa, għandna wkoll xi tbatijiet li huma tortana tal-bnedmin għax ma nirrispettawx ħafna affarijiet ta' madwarna. Imma nitolbu lill-Alla fuq kollox itina bħalma talab is-saċerdot ta' għamil li nara d-dawl tiegħek f'qalbi qabel ma mmut. Għax dik ifisser li ħassalva. U x'tiswa d-dinja kollha jekk għall-eternità nitlef ruħi. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa biex fimkien issa nistqarru l-fidi tagħna billi ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imdissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox, niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna
għal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini sar bniedem, salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnuh, fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja x'jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu lejlijat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben fom Roma liben u li tkellem fom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Alla bat li libnu l-waħdini fid-dinja biex aħna jkollna l-ħajja permezz tiegħu. Nerfgħu lejh bil-fiduċja dawn it-talbiet tagħna. Fil-waqt li ngħidu mulej inti s-salvatur tagħna l-koll. Int li jurejt lilek innifsek lilna permezz tal-verb tiegħek magħmul bniedem, għejn li l-Knisja biex turi mħabtek li l-bnedmin tal-lum bil-fedeltà tagħha lejn Kristu u l-Evanġelu nitolbu. Int li d-dinja ma laqgħetek bħala l-verb divin tiegħek, erġa' dawwalna llum ukoll bil-miġja tiegħek u għaddisna biex nilqgħu id-doni tal-paċi tiegħek nitolbu. Int li tajtna d-dinjità kbira bil-miġja tiegħek ta' Kristu bħala bniedem, qawwi l-qlub ta' dawk fostna li tilfu kull tama u ferħ sabiex jemmnu fi Kristu ibnek nitolbu. Int li fidejk huma żminijiet il-qarrat tal-ħajr tagħna fit-tmiem ta' din is-sena, aħfrilna dnubietna u berikna u tina doni ġodda u l-paċi tiegħek għas-sena li ġejja nitolbu. Mulejja la tagħna ikkonsagrana bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nemmnu fil-kelma tal-verità li għalina ħadet ġisem veru bħal tagħna fil-ġuf tal-Verġni Marija, ibnek Ġesu Kristu Sidna, li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missi li jista' kollox. U Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li b'din l-offerta nagħtu ġieħ kif jixra lill-kobor tiegħek u li nħossu ruħna maqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misterji qaddisa bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq,
nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddisa Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien irodulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għalkemm bħala Alla ma nistgħux narawh, rajnieh fostna bħala bniedem fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u mnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fiż-żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jsaħħaħ il-ħolqien kollu. Irreġġana lura mit-triq tat-telfien u jmexxina lejn is-sema pajjiżna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna nfaħruk u ntennulek, fer kbir ngħidulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Għaddis tas-sew int mulej, int lajn tal-Qudusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata x'mrajħibati ħajl ħobs, radlek il-ħajl, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħaj il-kalċi, li ġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan huwa il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rridulek ħajra xogħġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għar-ruħ Joseph Camilleri li għalih qegħdin nofru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostlu il-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Din l-aħħar jiem ta' din is-sena
dal-aħħar jum ta' din is-sena nħarsu l-qudiem bħalma kienu ħarsu xmun il-qudiem fidi lejn Alla, nħarsu l-qudiem aħna wkoll dis-sena u ngħidu t-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sant nagħtek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum ħatina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmien biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek, la tħarisx neħtijietna, żaħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li trid fiha, li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tnejt nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tnejt nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tnejt nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf Talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-demm tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom mal-ħajja ta' dejjem. Id-demm ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
U Ġesu nirringrazzjawk ta' din is-sena li tajtna, mod partikolari nirringrazzjawk tal-grazzi li forsi jaqqas indunajna li inti stess sawwabt fuqna. Nitolbuk li fis-sena li ġejja bħal xmun narfuk aktar. Għamel li ma nitilqux minn din id-dinja qabel ma narfuk sewwa u nħobbuk tassew. Grazzi u Ġesu, nitolbuk titbat il-barka tiegħek fuq il-familji tagħna, fuq il-familji li forsi qegħdin f'xi diffikultà biex tberikhom, biex permezz ta' Ommok Marija jħobbu aktar il-xulxin u jersqu aktar lejk. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej inti tmexxi l-poplu tiegħek kull xorta ta' għajnuna fit-tieba tiegħek jaqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Siedna. Għandna xi avviżi qabel ma il-quddies għada fl-ewwel tas-sena jkun bħal ħadd, jiġifieri fis-6:15, 8:30, l-10 u l-11:15 imbagħad fis-santwarju jagħlaq f'nofsinhar u jiftaħ fit-3:30 ta' filgħaxija, quddiesa fil-5 u leksju divina fis-6:30. Il-ġabra tal-milieta għall-insara ta' Betlem kienet ta' 1380. Nfakrukom li issa għada fil-qudis kollu sejrin niġbru għad-dar tal-Providenza. Grazzi tal-ġenerosità tagħkom, nkunu ġenerużi bħal dejjem. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba u l-kumplament, anzi s-sena tajba li ġejja wkoll.